Art fħalluqa li ila 20 ta' snin tintuża bħala miżbla se tiġi riabilitata għal skopijiet oħra grazzi għall iffirmar ta' ftehim bejn il-Malta Industrial Parks u l-Waysurf. L-art li għandha medda ta' madwar 85,000 metru kwadru tinsab viċin iż-żona industrijali tal-Marsa u fuqha se jitwettaq dan il-proġett ta' riabilitazzjoni li mistenni jitlesta fi żmien sentejn. Dan il-proġett se jkun pilota li introduċi attivitajiet bħal landfill mining fejn żoni differenti fil-miżbla jiġu trattati b'mod differenti minħabba li jkunu jeħtieġu metodoloġija ta' trattament differenti. Se jkun hemm ukoll koordinazzjoni bejn iż-żewġ entitajiet sabiex jaqsmu l-arfin li għandhom f'dan ir-rigward li se jwassal sabiex japplikaw l-istess sistemi f'siti oħra taħt ir-responsabilità tagħhom. Ftit qabel l-iffirmar ta' dan il-ftehim il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar, Chris Cardona, saħaq kif huwa d-dover tal-Gvern li din l-art pubblika valur li jilħaq kważi 9 miljun euro tintuża skopijiet sirja li jkunu ta' benefiċċju għall-poplu kif ukoll għall-pajjiż. Min-naħa tiegħu l-Ministru għall-Ambjent José Herrera sostna li din l-art se tiġi reġenerata għal skop ta' afforestazzjoni, faċilitajiet sportivi u industrializzazzjoni b'infrastruttura ħadra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.